Jorge Mario Bergoglio huwa l-266 mexxej tal-Knisja Kattolika u għatwilet fl-Arġentina fi 17 ta' Diċembru tal-1936 iben Reġina Maria Sivori u Mario Bergoglio, migranti Italjani minn Ġenova u l-ewwel wilt fost 5 tfal. Filwaqt li huwa gradwa fil-kimika biex jagħti daqqatit lill-familja kien jagħmel diversi impjiegi fosthom ukoll bouncer fi stabbiliment ta' divertiment f'Kordoba. Madankollu huwa bħass is-sejħa sabiex jimxi fi triq għas-saċerdozju u fl-1958 fl-età ta' 21 sena daħal fin-novizzjat tas-Soċjetà ta' Ġesu. Bergoglio lesta l-istudji tiegħu fiċ-Ċili u rritorna fl-Arġentina fit-63 sabiex gradwa fil-filosofija, sabiex fis-sentejn ta' wara kien jgħallem il-letteratura u l-psikoloġija f'żewġ kolleġġi differenti. 4 biss qabel eluq 33 sena Jorge Mario Bergoglio kien ordnat bħala saċerdot. Fl-1973 inħatar provinċjal tal-Ġiżwiti fl-Arġentina, pożizzjoni li żamm għal 6 snin sħaħ, inkluż waqt il-Gwerra Ċivili taħt ir-Reġim Arġentin. Fl-1980 u 6 snin ta' wara serva bħala rettur fil-Kulleġġ San Jose fejn dan kollu wara li lesta dottorat fil-Ġermanja superjuri tiegħu batuh lura fi Buenos Aires fejn serva bħala direttur spiritwali għal 18 sena sħaħ. Fit-28 ta' frar ta' 98 u nħatar Arċisqof tal-Arġentina u 3 snin wara il-Papa Giovanni Paolo II ħatru bħala kardinal. Hawnhekk Bergoglio beda juri l-valuri tiegħu u kemm verament huwa qalb in-nies meta appella lil fidili sabiex ma jiġux Ruma jiċċelebraw il-ħatra tiegħu iżda minflok ħeġġiġhom jgħinu lil fuqra. Mill-2005 sal-2010 u kien il-President tal-Konferenza tal-Isqfijiet Arġentini fejn matul dan il-perjodu ħasem fil-konklavi li matulhom laħaq Papa Benedittu XVI. Ftit snin wara fil-11 ta' frar 2013 il-Vatikan intlaqat minn terremot intern meta ħabta u sabta Papa Benedittu XVI ħabbar li se jirreżenja. Mill-konklavi li tlaqqa ġie indikat is-suċċessur ta' Benedittu, Papa Franġisku, li għażel dan li sema dunur San Franġisk ta' Assisi, magħruf għal kompassjoni li wera mal-vulnerabbli u l-fuqra, mera tal-valuri illi ħaddan l-istess Bergoglio.